Fit-temp ta' ftit snin, pajjiżna rnexxielu jitrasforma ruħu bħala l-gżira bl-akbar livell ta' għajxien għoli fil-Mediterran. Dan skont ċifri ppubblikati mill-Eurostat li sa 13-il sena ilu, Malta kienet tagħmel parti man-naħa t'isfel tal-lista fejn jidħol livell ta' għajxien tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. B'kollox jieħu żvolta fl-aħħar 5 snin. Iċ-Chairman tal-Jobs Plus, Clyde Caruana, qal li l-miżuri kollha li ddaħħlu fis-seħħ fis-snin riċenti waslu biex pajjiżna sar fost l-għona tal-Unjoni Ewropea u l-aktar sinjur fil-Mediterran. Irnexxielu minn l-ifqar gżira fil-Mediterran isir l-iktar gżira sinjura fil-Mediterran. L-istatistika tal-Eurostat tqis primarjament kemm tiswa l-ħajja fil-pajjiżi mistħarġa bħalkemm jiswew ċertu oġġetti essenzjali u jqabblu dan mal-paga tal-pajjiż. Huwa spjega li tkabbir ekonomiku fetaħ bieb ta' suċċess bla preċedent minħabba li iktar ma jinħoloq xogħol, iktar ikun hawn flus fl-idejn, b'konsegwenza li l-pajjiż imur aħjar. Mistoqsi jsemmi l-miżuri tal-Gvern li waslu għal dan is-suċċess, is-Sur Caruana qal li l-politika tal-Gvern dwar l-enerġija, il-ħolqien tal-impjiegi u t-tassazzjoni il-kol għenu jimbuttaw il-pajjiżna l-qudiem. Il-fatturi ewlenin ta' dan kollu bla ebda dubju kienet il-politika tal-Gvern, il-politika f'diversi oqsma bħal huma tal-enerġija, tat-tassazzjoni, il-politika fl-impjiegi, il-politika wkoll li jġib investiment barrani, dan kollu wassal dawn l-ingredjenti kollha waslu sabiex ir-rata ta' tkabbir ekonomiku f'pajjiżna tilħaq is-7% kontra it-2% jew anqas fl-Unjoni Ewropea. Is-Sur Caruana qal li ftit ta' snin ilu l-għajxien ta' pajjiżna kien ftit aħjar minn dak ta' Sqallija. B'kuntrast, illum il-ġurnata pajjiżna laħaq lill-Italja bħala pajjiż u saħansitra qabeż lil Sqallija b'50%. Dan waqt li qbiżna wkoll lil Ċipru b'14%, meta sa ftit ta' snin ilu konna 32% inqas minnhom. Mistoqsi jekk jaħsibx din ir-rotta li qabad pajjiżna se tkompli għaddejja, is-Sur Caruana qal li jidher li l-futur ta' pajjiżna huwa sabiħ, batt ta' aġenziji tal-kreditu internazzjonali diġà jikkonfermaw dan.